Ir-Radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom. Il-programm tal-lum ħankomplu fi ħajna ġimgħa l-oħra però darba għandu ftit taqbil. U ħajkonna magħna l-Salvo Kassar il-Ħamra u Zeppi Medi ta' Sika. Ħajkonna wkoll il-kitaristi tal-ġimgħa l-oħra jumma Kalċidon Vella li ħajkompanja darba lil Tony Farrugia bħala prim li akkompanjaħ ukoll Willy Saliba tal-Black Soros. Nistgħu nibdew.
العشاء والليلة كانت السربي
عشان كان بيكون الحبيب
Ashma kon manete o an.
Emma Malik Lolir Ad
Come
mux ħażin. La darba nismin tieħel fija Wektaj nisalf xikel manti Għal-binija kimminix ħanbejed Dawlaq liħetu sebejn kolli Għolet namel kollu zejjed Mela, emmek nirringrazzja l-għannija tagħna, l-Giuseppe Meta Sika, Salvo Castello Ħamra, ta' tifkir sbieħ li għalunna fuq ħajjithom, nirringrazzja wkoll kitaristi lil Tony Farrugia bħala prim li akkumpanjaw Ħaġidhom Vela ta' Mustaċċa u Willy Saliba tal-Brexorus. Nistedinkom għal-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.